Il-miżuri li daħħal il-Gvern Malti fi żminijiet ta' sfida kienu tajbin u ħallew impatt qawwi fuq il-poplu. Daħareġ minn rapport annwali minn Kumitat tal-Unjoni Ewropea speċjalizzat biex jissorvelja l-Istati membri u l-politika soċjali rispettivament tagħhom li ġie irrapportat fil-gazzetta kulħadd. Dan il-Kumitat irrimarka li Malta kellha l-aħjar prestazzjoni fejn il-faxxa bidħul baxx kellha l-inqas pis tal-inflazzjoni xi ġġorr. Dan kien ir-riżultat tad-deċiżjoni tal-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Bertabela li fost l-oħrajn ipproteġa kemm lill-familji kif ukoll lin-negozji fl-arċikonstanzi bħal kriżi tal-enerġija li għadha taffettwa l-Ewropa kollha billi żamm il-prezzijiet tal-elettriku tal-fuel u tal-gass stabbli. Il-kulħadd irrapportat kif waqt li l-Gvern Malti assorba id-daqqiet kollha id-deċiżjonijiet ta' pajjiżi oħrajn kienu li sempliċement jixtu dawn il-prezzijiet eżorbitanti fuq il-poplu u n-negozji bil-konsegwenza li l-kontijiet tagħhom splodow u d-diffikultajiet soċjali għadhom laqqas bdew jiġu ikkalkulati. It-tħaddim ta' politika differenti f'pajjiżna wassal biex fost oħrajn l-oli tal-ħajja ma laħaqx il-livelli għoljin kif ġara fil-maġġoranza tal-pajjiżi l-oħrajn. Is-Social Protection Committee innota li meta wieħed jitkellem fuq l-oli tal-ħajja u kif dan jaffettwa lil dawk bidħul baxx, l-enfasi tkun fuq prezzijiet toġġetti tal-ikel, servizzi ta' trasport u enerġija. Meta wieħed jiffoka fuq dawn l-oġġetti biss, f'Malta kien hemm l-inqas żieda fil-prezzijiet ta' madwar 6%. Din kienet ukoll madwar terz tar-rata tal-inflazzjoni osservata bħala medja fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Skont l-istess rapport tal-Kumitat Esperti, l-akbar piżijiet instabu fl-Olanda fejn tal-prezzijiet telgħu b'medja ta' 35% jew aktar minn 7 darbiet dak li saħ f'pajjiżna. Il-kulħadd innutat li m'hemmx dubju li raġuni ewlenija għal din id-differenza kienet id-deċiżjoni tal-Gvern li żamm il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel stabbli dan bil-maqlub ta' dak li seħħ fl-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista meta kien għal pajjiżna olla il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels bid-doppju taż-żieda medja irreġistrata fl-Unjoni Ewropea.